Permezz ta' Parks Malta ma' 60,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ ser jingħata lura lill-pubbliku fi proġett ta' park tal-familja f'Benajsa. Fl-ewwel fażi ta' dan il-park f'Birzebbuġa tħawlu aktar minn 2200 siġra u arbuxell indiġena, il-maġġor parti minn infrastruttura Malta. It-tieni fażi tal-proġett ser tkun qed tara passaġġi u żoni miftuħa, inkluż żona għall-ikkampjar li ser tkun kompluta b'aċċess sigur għal kull min jagħmel użu minnu, kif ukoll attrezzant b'amara tal-ġonna u latrini. Intant it-tielet u l-aħħar fażi ser tiskatta wara l-ftuħ ta' dan il-park u ser tkun qed tikkonsisti f'konservazzjoni ta' banker ta' żmien it-tieni Gwerra Dinjija li jinsab fil-post. Waqt iż-żjara fuq il-post, il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli u l-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch, Farrugia Portelli tenniet li dan il-Gvern għażel li din l-art titgawda mill-familji fin-nofsinhar ta' Malta. Għal kontrarju tad-deċiżjoni fl-2010 taħt amministrazzjoni oħra. Kollox se naraw medda ta' aktar minn 60,000 metru kwadru li minflok attività li kienet ippjanata 10 snin ilu li ġifieri li l-Port Ħieles ikompli jkabbar lejn din iż-żona, din l-art se tingħata lill-pubbliku Malti u għawċi fi 3 fażijiet differenti. Sostniet li dan il-park jissepara l-operat tal-Port Ħieles miż-żoni residenzjali u għaldaqstant dan itaffi l-impatt li jġib miegħu. Il-Ministru Ian Borch spjega li s-sena l-oħra ġew imħawla aktar minn 8,700 siġra f'40 post differenti, filwaqt li għal din is-sena s'issa diġà tħawlu 4,130 siġra u madwar 3,000 arbuxell f'diversi postijiet differenti. Hawnhekk 2,200 siġra f'din l-ewwel fażi f'Birzebbuġa u madwar 12,000 oħra li diġà ħawlet fil-pajjiż u din hija entità li twaffqet biss sena u nofs ilu u għandha responsabilità li tagħmel l-ikbar proġett infrastrutturali ta' pajjiżna b'700 miljun tibdel il-wiċċ tat-toroq ta' pajjiżna kollha kemm huma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.